100 sena wara li nbniet, il-Knisja dedikata lill-familja mqazza fil-Bidnija ngħatat dera ġdida bir-restawr li sar fuqha. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal li dan ir-restawr se jkun qed iwassal biex jissalva wirt storiku tal-identità Maltija u wara kollox post fejn jiġbor il-komunità f'post wieħed. L-Isqof Gallia Kurmi tkellem ma' Net News fejn spjega l-iskop ta' dan ir-restawr fuq il-Knisja li tmur lura għall-1920. Il-Knisja dejjem tieħu ħsieb il-patrimonju li għandha tfittex illi tara x'hemm bżonn biex tħarsu u dak ir-restawr li hemm bżonn tagħmlu. Naturalment dan jinvolvi ħafna spejjeż, bl-għajnuna tal-fondi Ewropej u kontribuzzjonijiet tan-nies tal-pubbliku, allura tista' tagħmel restawr ta' diversi postijiet fosthom ta' din il-Knisja sabiħa hawnhekk tal-Bidnija illi permezz ta' ħidma li saret issa hija Knisja verament sabiħa u l-iskop huwa dejjem li aħna nħarsu il-patrimonju li għandna kemm għalina llum biex ingawduh illum ukoll għall-ġenerazzjonijiet futuri. Li aħna nixtiequ li dejjem in-nies japprezzaw is-sabiħ li għandna f'Malta li tant għandna. Ir-restawr sewa madwar 85,000 euro bil-biċċa kbira mill-fondi ġew mill-Unjoni Ewropea. B'dawn il-fondi flimkien ma' investiment li sar mill-Arċidjoċesi ta' Malta ġew irrestawrati il-faċċata tal-Knisja, il-ġnub, il-kampnar, it-tsuntier u rampa għal persuni bi bżonnijiet speċjali fost diversi affarijiet oħra. Għal din l-okkażjoni nkixfet lapita biex tfakkar l-inawgurazzjoni tar-restawr li sar propju f'din il-ġurnata. Wara ġiet iċċelebrata qudies bħala ringrazzjament ta' dawk kollha li għenu biex ir-restawr ikun possibbli. Waqt l-omelija l-Isqof Awżiljarju saħaq li minn post ta' paċi, serenità u sbuħija il-Bidnija nbidel f'post fejn wieħed isib teba kbira minħabba l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia u saħaq li din it-teba kbira fuq is-soċjetà Maltija u tibqa' teba ikbar jekk ma jinstabx min tal-mandant biex din il-persuna tinqatel. Waqt li qed tiġi ċċelebrata l-familja ta' Nażaret flimkien mar-restawr ta' din il-Knisja fakkar li ħajjed Defni Caruana Galizia u ta' familta qatt ma jistgħu jkunu restawrati. Din il-Knisja issir qudiesa ta' kuljum biċ-ċelebrazzjoni tal-festa ta' dan ir-raħal issir fit-3 ta' Lulju.